Minu Guru l-Grunge? Fir-rokna li jmiss se niskopru d-dinja ta' Guru l-Grunge, karattru li jgħix mal-kosta u l-protagonist ta' ktib interattiv għat-tfal. Ktib li għamel użu mitwiqi u li nħareġ bl-appoġġ tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Guru l-Grunge huwa ktib dwar grunge tal-bebux u tax-xett li tilef id-dar tiegħu. L-istorja tibda billi Victoria tiddeċidi li tgħin lil dan il-grunge u flimkien minn hemmhekk tibda avventura ċkejkna sabiex isibu din id-dar ġdida għal Guru. Victoria hija tifla normali li kienet qed tieħu gost ħdejn il-baħar, però li għandha speċjali Victoria li għandha katina poteri maġiċi. L-istorja hija pjuttost waħda sempliċi għaliex l-istorja dan il-ktieb huwa aktar immirat għal tfal żgħar. Tibda kif qatt fix-xatt u imbagħad Victoria permezz tal-poteri maġiċi tagħha tkun kapaċi tinżel u tieħu nifs taħt il-baħar u hemmhekk jibdew isibu xhur differenti sabiex jippruvaw isibu dar ġdida għal Guru. Għalhekk niżlu taħt l-ilma u bdew ifittxu fil-baħar. Minnu fih Victoria sabet qoxra. Min jaf jekk din il-qoxra hix tajba għal Guru? Le, din il-qoxra kbira wisq. Tajjeb ngħidu li dan il-grunge huwa pjuttost popolari kemm fl-ibħra Mediterranji, però anke fl-ibħra Maltin. Jiena għandi għal-qalbi ħafna il-flora u l-fauna Maltija u għalhekk nagħżel li indaħħalhom kemm jista' jkun kemm fil-kitbiet tiegħi u anke fil-lezzjonijiet tiegħi ħalli bekk inkun nista' inrawwam l-imħabba lejn il-flora u l-fauna u t-tfal isiru japprezzaw aktar dak li għandna madwarna. Dan il-ktieb li huwa ktieb kbir b'ħafna illustrazzjonijiet u adattat kemm għal qari fid-dar kif ukoll għal qari fil-klassi. Huwa tajjeb għaliex it-tfal kemm mill-viċin mill-bogħod jistgħu jaraw tajjeb l-istampi u jsegwu dak li qed taqra l-għalliem jew għalliema. Tajjeb ngħidu wkoll li dan il-ktieb huwa ktieb interattiv fejn fih diversi twieqi li jinfetħu biex wara li l-għalliema jistaqsi il-mistoqsijiet jinfetħu u hemmhekk ikun hemm ir-risposti, it-tweġibiet għall-mistoqsija li tkun għamlet l-għalliema. Il-ktieb jiftaħ ukoll opportunità għal ħafna temi differenti bħal ngħidu aħna il-baħar, il-grunge, annimali oħra tal-baħar, id-djar u anke esperjenzi personali ta' forsi jekk daw it-tfal qatt intilfu jew inkella forsi tilfu xi ħaġa li hija l-qalbhom. Għalhekk telqu jfittxu qoxra oħra. Min jaf jekk din il-qoxra hix tajba għal Guru? Le, din il-qoxra żgħira wisq. Min jaf jekk din il-qoxra hix tajba għal Guru? Iva, din il-qoxra hi perfetta għal Guru l-Grunge, la kbira ħafna u lanqas żgħira, Guru daħal fiha bl-eżatt. Dawn it-tip ta' kotba għal tfal ta' età bikrija huma attrajenti ħafna. Meta it-tfal imorru biex jażlu ktieb tagħtihom l-għażla li isma' sib ktieb l-ewwel ma jfittxu huma dawn it-tip ta' kotba fejn ikun hemm l-interattiv, fejn hemm xi ħaġa differenti. Ovvjament imbagħad apparti hekk jidħlu wkoll il-kuluri, jidħlu wkoll l-istampi. Isu kollox jaqqad flimkien. Illum il-ġurnata żdiedu ħafna l-ammont ta' kotba bil-Malti għat-tfal, però naħseb li hemm lok fejn inżidu speċjalment fejn jidħlu kotba għal snin bikrin, speċjalment kotba interattivi u
kodba li huma tajbin għal dawk it-tfal li għadhom jew qed jibdew jitalmu jaqraw, jew inkella iridu jifmu l-istorja purament mill-istampi. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.